aħna poplu li dejjem minna fil-ħiliet tagħna. Għalhekk aħna dejjem minna f'pajjiżna, Malta u Għawdex. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu fiduċja fl-uniku riżorsa tagħna, dik umana. U kienet dik il-fiduċja li tat il-frott biex pajjiżna qatt ma ħares lura u komplejna nfasslu l-istorja. Għalina, għal uliedna u għal ulied uliedna. Dan u dak li wassalna nirrealizzaw il-viżjoni li kellhom missirijietna sabiex fl-1964 ħadna l-indipendenza wara sekli ta' ħakmiet differenti. Kien il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn George Borch Olivier li għax fehem kemm il-poplu kellu qaċċa s-sovranità u l-libertà wettaq dan il-pass kbir għal pajjiżna. Kellu jerġa' jkun il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern immexxi minn Edi Fenekadami li wara l-1987 beda jimmodernizza l-ekonomija, ikattar il-ġid u joħloq l-impjiegi. Iżda dan ma kienx biżżejjed u l-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni oħra għal pajjiżna, sħubija fl-Unjoni Ewropea li waslet fl-2004 bl-appoġġ wiesa' tal-Maltin u l-Awċin li l-kol naqdu wara l-viżjoni tagħna li nagħmlu minn pajjiżna pajjiż Ewropew ta' suċċess. Mill-ġdid taħt Gvern Nazzjonalista, din id-darba taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi fl-2008, isseħibna fil-Munita Unika Ewropea, l-Euro, pass li kompla jsaħħaħna u li tagħna stabbilità. Jiena nemmen li għadha wkoll nistgħu nagħmluh aħjar. Pajjiżna jixraqlu tmexxija li temmen li post il-bniedem huwa fiċ-ċentru tal-politika, tmexxija li terġa' tagħmel lil Malta pajjiż kredibbli fuq livell politiku, kemm fostna kif ukoll fuq livell internazzjonali. Tmexxija li terġa' trot lura d-dinjità u r-reputazzjoni ta' pajjiżna u li toħloq il-ġid u tqasmu b'mod ġust u mhux biex igawdu il-ftit. Għada ser ikun aħjar. Dik hi l-viżjoni tiegħi għal Malta u Għawdex li tant nozzu. Viva Malta Indipendenti!